Dan il-program u adattat għal-Koleta. Minna uftiti uħor jibda prime time il-mistidenti għaj il-Lejla Filip Vella, kantant, kompozitur u muxbis, uġvera. Kanzunetti ta' Filip rajnijom kam il-darba fil-finali tal-Eurovision Song Contest. Marċu li għadda l-Filip rajnijah fil-Festival Musica Musica, pero Filip jiddikjara li ma jirġax jieħu sehem bħala kantant fil-Festival Musica Musica. Għalfej, tajb ngħidu kolli Filip nannu, għandu neputi jismu Tommy, kurjuż biex inkun naf hekk hux nannu disciplinat, jew kellha li jagħmel Tommy kollu ben fatt. Niltaqgħu ma' Filip minn ftit ieħor, prime time jibdissa. Prime time. Qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Barocca. The new Cupra Formentor e-Hybrid. Continental Cars. Bridgepoint. Fior di Vita. Best Deal Properties. Is-sarata tajban nilqakom għal prime time il-mistidenti l-lejla. Kantant, kompozitur, mużiċist u mhux biss. Nilqa' miegħi lil Filip Vella. Kif int Filip? Mhux ħażin ta'. Jiena lqajtek bid-diska tiegħek. Xi importani. 26 sena ilu. 26 sena ilu l-ħarġa d-dil-kanzunetta. 26 sena ilu. Barra xakux bera jowle. Għaluli li t-istuqom doqqu illek fil-funeral, veru? Ejja, tal-kien għalija għajba. Għax, ikon naħseb kieku jena nitfad bissima fuq kull min jiġi għal-funeral tijaj. Għandi problema kbira xil mara astru tamil kux kien najdila din, ikon seħu saħazin. U għed topponi l-ek mela. Ejja, ejja, ma l-kien għalija għek iġri jena doqqu din. Filip, għandi bżon ftit dettali biex nirreġistrak jena. Ok. Isem kun jom? Filip Vella. Vella. Data ta' twelit. L-ewwel ta' Lulju ta' 1958. 1958, ġveri Lulju li għadda laqt? 63. 63. Fejn inti mwielet, Filip? Melliha. Melliha. Residenti? Melliha. Professjoni? Għamil 33 sena engineer Mayer Malta, ma' issa mużiċist. Mużiċist. Filip, 33 sena fl-avjazzjoni, ifissru 33 sena ma taqfx tistudja. Eżatt, eżatt, titibqa taġġorna ruħek, għax l-ajruplani jinbidlu, il-teknoloġija tinbidel, u inti kena licenzja dak iż-żmien biex isom il-licenzja tibqa tajba jekk ma tkunx kurrenti kif tajt mal-teknoloġija ma tibqax tot. Filip, sirt nannu? Disbaħ ħaġa l-ħagġrat fħajti. Tom, kemm għandu żmien? Tom għandu 4 snin. Isma' li għamel Tom. Għan saqtik dil-mistoqsija b'dal-motara. Inti nannu disciplinat, jow li għameltom kollu ben fatt? Niprofa nkun disciplinat, fil-fatt minix. Iġveri li għameltom ben fatt? Dizaw tse fil-mijija. Għallu li jattamel minn kollox biex Tom jisir hopp il-mużika? Ejja, niprofa l-għalmut jaj kollu, kista jkun kitarri. Il-kitarra t-ixtiju. Misma, għadin nitkellmu fuq t-tfulija u fuq il-mużika. Meta kont tfal inti, iktar ma kienu jgħidu lek biex titgħallem il-mużika? Fil-fatt il-papa tiegħi kien jgħallem il-mużika, kien jgħallem il-kitarra, kien jgħallem il-saxofon, biex jgħat ma jgħallem, assolutament kienet li xin nipoġġi bil-edha biex niprofa nagħallem xi ħaġa. Kien jaqbadni nervi kbar. Ma kontx. Ma meta rrealizzajt li trid titgħallem il-mużika x'imma. Din l-istorja ta' kemm il-darba mbagħad mort naħdem waiter ta' xi 14-15-il sena, din dak iż-żmien kienet biċċa tbatija kbira, ħin jitwal. U kienu jiġu tal-band, dak iż-żmien kien hemm band idoqgħu fir-ristorant, u dak kienu jiġu xi tminja u jagħmluhom platt diktar ħaġa kienet impressjonani jiena jagħmluhom platt tikel tajjeb. U mbagħad idoqgħu sa xi 11-11 u nofsi marru l-hemm. Jiġifieri jiena bdejt ngħid bejnu berru issa kieku jien minn flok naħdem mill-10 ta' filgħodu sassija waiter qed indoqq kieku jiena mhux aħjar, pożizzjoni aħjar. Bħaddit fissazzjoni, ġviri dak iż-żmien kien hemm kitarrista, Meg Victor Tanti minn Naxxar, niftakar kien kitarrista, kien għadu kitarrista tajjeb ħafna. U bdejt nara x'qed jagħmel u mor id-dar baxbax kif bil-kitarra ta' Bissieri u nipprova l-affarijiet. Iġviri għalkemm kien għallim missierek mal-mikxu? Le, propja le, għalbidu għamilt żmien waqt li Bissieri kien ikun għax-xogħol. Jiena nitgħallem waħdi, mbagħad ġie darba d-dar u beda jisma' u bdejt li dan int Jien xin nifissa tkun fissazzjoni ta' vera mbagħad, kienet fissazzjoni kera. Mbagħad ovvjament kellu xi kotba ta' omli u bdejt nara l-kotba u jorik xi affarijiet jiġifieri bla dubju. Ma bdejt indoqq malajr mbagħad. Ħanurik ritratt ta' meta inti kont tfal u għidli naqrek tiftakarx dan ir-ritratt fejn kont
U ovvjament jekk tiftakarx l-istorja wara dar ritratt tara suppost ħanarawh fuq l-iskrin issa. Dik il-ritratt huwa tal-ewwel CD, tal-ewwel propja kienet vinyl 47. Laqgħad ħriġna konna grupp kien jisimna. Kemm kellek żmien hemm fil-ġi? Kalli xi 15-16 sena. X'naqra ħerdu kellek? Żgur, dak iż-żmien bil-blower u. Min jaf kemm kellek teknika differenti biex iżomma. Lek għaxxar kien idur dak, dak iż-żmien ma kienx jibqa' dritt. Kien joħroġ minn isfel, kien joħroġ laqgħa. Allura kedda biex nipprova nżommu daqsxejn sura ta' nies. Filip, bla dubju, meta tisma' isem ismek Filip Vella mill-ewwel tiftakar fil-Eurovision. Kellek kemm il-kanzunetta fil-finali fil? Kelli sitta. Sitt kanzunetti, però mhux għal-Malta. Fil-finali, il-baħt. Il-baħt fil-finali tal-Eurovision barra minn Malta, mhux vera, fil-finali Ewropea. Però kont qiegħed fil-finali Ewropea mhux għal isem Malta biss. Lek kod darba oħra bħala konsulent mal-Ukrajina l-ewwel sena li għadu sem l-Ukrajina fl-2003. U kont ukoll ma' tebi bħala kitarrist backing vocals l-ewwel darba li mort, kienet esperjenza verza biha. Iġifieri Let Me Fly. Pratikament b'kollox minn darbiet. Minn darbiet. Kont qed issemmi li tal-Ukrajina, meta semmi konsulent, kif kienet tiżvolvi? Dik dak hawn kienet is-sena ta' wara li ġejna t-tieni bira l-oskom, dak tibli s-song ta' ilha. Is-sena ta' wara l-Ukrajina ħadu sem l-ewwel darba u dawn qabdu kienet kumpanija li kienet propja xogħol ħassib il-konsli għal-pajzi mhux għas-songs, ma dan kien hemm kantant li huwa għadu popolari sallu miljonarju kbir u qed minn iktar popolari tal-Ukrajina. U kienu sew sehem u daqqa tibdu l-kumpanija biex isibulu l-aħjar kompożizzjoni bl-aħjar song mill-Ewropa kollha. U jien billi kon ġejda t-tieni s-sena ta' qabel kienu qed minn kuntattjaw li u l-Gerard. U kont kribna song, insomma, un bat wara ftit, batuli għaluli li mis-songs kollha tiegħi intażlet. Il-kanzunet la kont ktibti. U kont tlajt l-Ukrajina, għamilt hemmhekk iktar xi għaxar tiem biex jirrekordja song u għamilha u qatt fid-dar tiegħu kellu dar ta' barra minnha, kienet esperjenza vera sabiħa. Biss imbagħad l-aħħar minuta minn flok għażel is-song tiegħi għażel song ta' dak li kien kiteb dawar kollu. Diva ta' Iżrael. Biss dan fettillu li fil-Eurovision proper meta ħasem li riet bħala l-main konsulent tiegħu mhux l-kompożitur. Allura jena konna tlajna l-Latvija jena u l-Mara u jgħet minn izbaħi Eurovision, sax bla ma kienx bħal meta jkollok is-song tiegħek inti pressjoni. Pressure u tixtieq. Tifhem kien holiday perfett. U rnexxielek tgawdi esperjenza differenti tal-Eurovision. Filip, ħamorru għal waqfa żgħira ta' riklami, però kif niġu lura ħan nitkellmu naqgħa fuq mużika u rrid inkun naf hekk hux vera jew le għaluli li ma tridx terġa' tuħosem bħala kantant. Sena nispjega. Ħalli tgħidli għalfej. Nilqakom lura għal prime time qiegħed mal-mistieden tiegħi Filip Vella l-lejla hawnhekk jekk għadkom kemm tinaqdu magħna issa Filip iktar kmieni għadu kemm irrakkunt għandna storja u rejna ritratt ta' Filip meta kellu naqra herdu interessanti eh? Kien qasam magħna s-sigrit kif kien jirnexxielu jżomm xahar f'posta. Filip, marzu li għadda rajnik fuq il-palk prestiġjuż ta' mużika. Żgur li tkun fuq dak il-palk, b'dik l-orkestra kollha madwarek, emozjonanti. Definitivament waħda mill-isbaħ esperjenza ta' ħajti bħala performer. Hemm li kollok iċ-ċans tipperformja mal-Orkestra Nazzjonali u kif kien organizzat il-festival, kienet xi ħaġa verament ħadd pjaċir għax soltu nagħmlu dan l-effort biex nagħmlu għall-festival ta' Eurovision u mingħajr ma jkun bl-orkestra u tieħu ħadd gost immens li d-darba għamlu l-istess effort imma xi ħaġa ta' kanzunetti bil-lingwa tagħna Maltija. Jiġifieri bqajt surprise. U meravigliat bil-festival li kien hemm. Però qed tinna wkoll bħala kantant ma terġax toħossem. Le, bħala kantant jien inkanta le. U ngħid sempliċi raġuni għax biex l-ewwel net minn kemm festival sin inħossem tax kemm kienet kemm kont emozzjonat biex ħadd sem fih. Jiġifieri dan intażlu songs minn żmien qabel, jekk minn is-Sejers Ball Novembru jew il-festival sar f'Marzu, imma minn xhur qabel intażlu songs. Jiġifieri kien hemm perjodu fejn għal xi raġuni jien kont emozzjonat fuq dan festival ta' kif sa nipperformja, ta' se nilbes, ta' jekk kif sa nipperformja, sa jiġri, kienu tliet xhur intensivi għalija, tgħidli xi raġuni għal xi x'iex normalment jien ma tantx inkun eċitat, jiġifieri, imma għal dan il-festival partikulari għal xi raġuni jiena naħseb li mħabba l-età, jiena naħseb, kienu tliet xhur intensivi, jiġifieri ħadd gost għamilta kont ixxurtjat li kont l-ewwel festival u ħadd sem issa nibqa' nikteb is-songs.
Iktar noħogos nikteb songs. Għalħat jihur mill-li għalija. Filip, il-kanzunetta kien jisima għal-kitarra u jien. Zat. Int kollezzjonist għal-kitarri? Ejja, hopp il-kitarri. Kem għandek id-dar? Għandi xie 27 wahda. 27 kitarra. Il-kollezzjoni musta taqaf, ma xrid iżida. Għandi għandi f'moħħija. X'tagħmel dejjem tirriċerka x'kitarra tixtieq? Fissat, fissat. Nixtieq li kolli, jiġifieri, ovvjament nipprova nsib kitarri minn kull manufacturer famuż. Jew anke jekk ma jkunx famuż ikunu interessanti u jkolli kitarra kollha differenti. U jekk titlob illi bħala regal, ħok xarek u ġib iżej xejdu, ħol xarek u ġib iżej. Hemm minnhom expensive u minnhom ma jkunux expensive. Imma ma tfissirx li għax expensive bil-fors. Tajba, kitar interessanti ma jkunx expensive daqshekk. Naħseb jiddependi jekk tkunx collector's item mhux. Ej, eżatt, eżatt, eżatt. U l-era differenti. Filip, ħadd gost ħafna li ġejt tiltaqa' miegħi llejla, vera napprezza li għamilt il-ħin biex tiġi tiltaqa' magħna. Onorat. Il-lejla għandi ftit rigal iżgħar biex nuri apprezzament talli ġejt. Hawnhekk il-lejla fil-fatt naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva immens u għalhekk grazzi għal Berok għalik għandna numru ta' vitamini sa biex taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll grazzi għal Red Elmar għalik għandna selezzjoni ta' liffien frott il-baħar tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek biex tikkrea dik it-toma perfetta. Grazzi ħafna Filip. Grazzi. U sena tat-tajba. Grazzi. Grazzi.